L-arfin dwar il-bżonn li l-anzjani jibqgħu attivi fis-soċjetà qiegħed dejjem jikber u d-djar tal-anzjani madwar il-pajjiż qed jieħdu diversi inizjattivi bilan li jippromovu din it-tip ta' ħajja. F'Kasarkati il-Mosta l-anzjani deru entużjasti biex jibdew jużaw klab tal-boċċi li tlesta dan l-aħħar. Karl Karwana, manager tad-dar, qal li f'dawn it-tip ta' djar ir-residenti ma jridux biss kura iżda jridu jieħdu pjaċir ukoll flimkien ma' sħabhom. Illum qed ninawguraw il-ftuħ uffiċjali ta' klabb tal-boċċi ġewwa Kasarkati fil-parti tal-tisfel tal-ġnien. Preparajna klabb ħelu biex matul il-ġurnata u meta t-temp jippermetti li nistgħu ngħidu kważi s-sena kollha t-temp jippermetti hawn Malta ikunu jistgħu jilagħbu l-boċċi. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġustin Karwana qalet li l-anzjani ta' din id-dar se jkollhom post ieħor fejn jiddevertu, dan minflok joqogħdu fil-kmamar tagħhom jistennew li jgħaddi l-ħin. Filwaqt li faħret l-inizjattiva elenkat ukoll il-ħidma tal-Gvern f'dan il-qasam mhux l-inqas permezz ta' sħubija mal-privat.